Il-ġimgħa filgħaxija f'attività politika fir-Rabat, il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela reaġixxa għall-aħbar ta' ftehim bejn il-Gvern u l-Union tal-Għalliema l-MUT. Dr. Abela irmarka kif dan il-ftehim se jkun l-aqwa wieħed li qatt sar f'dan is-settur, filwaqt li ringrazzja lill-MUT tal-kollaborazzjoni tagħha biex intlaħaq dan il-ftehim. Se jkollna l-aqwa ftehim kollettiv illi qatt ingħata lill-għalliema f'dan il-pajjiż. L-aqwa ftehim kollettiv. Kundizzjonijiet tax-xogħol b'saħħithom, żidiet b'saħħithom, hawnhekk ukoll nixtieq nirringrazzja lill-MUT tal-kollaborazzjoni tagħha, dak meta inti twassal għal dialogu li jkun wieħed kostruttiv. Dak ukoll meta tkun tajt kelma fil-manifest elettorali illi se ssaħħaħ il-kundizzjonijiet tal-għalliema u tkun determinat illi twassalha. Il-mexxej Laburista innota wkoll kif dan il-ftehim settorjali mhuwiex wieħed iżolat iżda jagħmel parti minn kullana ta' ftehimiet oħra li saru ma' ħaddiema differenti bħal dawk li saru mal-ħaddiema fis-settur tas-saħħa u l-korpi dixxiplinari fost l-oħrajn. Dr. Abela aċċenna dwar l-importanza ta' vot b'saħħtu favur il-Partit Laburista fit-8 ta' Ġunju li ġej biex ikun wieħed ta' fiduċja fil-ħidma tal-Gvern Laburista għal ġejjieni. U dak tal-lum huwa raġuni oħra għala fit-8 ta' Ġunju għandna nagħtu vot b'saħħtu lil kandidati kollha tal-Partit Laburista kemm għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew kif ukoll għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali għaliex vot b'saħħtu lil Partit Laburista ifisser titjib b'saħħtu fil-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema tagħna.